Mela, nsellem il-followers tagħna, illum għandna programm ieħor u ħan niddiskutu l-elezzjonijiet tal-Amerika. Mi għandi lil Malcolm Sejkel, opinjonista u prezentatur u ġurnalist ukoll. Ma ġembu għandna lil Gerald Fenech, ġurnalist. Sellimlek. U naħa l-oħra għandi il-Salvo Mallija, artist pensjonat. Pensjonat! U nibdew minnaw. L-elezzjoni li labaħ bit-kaxkira Trump, għanajtek, kaxkira, li jessandek il-senat. Mish kaxkira? Issa istanat deliku. Landslide. Landslide. Le, ma miex landslide. Landslide. Mela, mifżar, ħanibdew. Ma tifmux fil-sujġet, Tajjeb. rispett kollu. U bat tibdew tajdu landslide, min landslide xej. Tajjeb, mela, rebħa kbira li comeback ta' Trump. Bitċa Rebħa li Al-Kamala. comeback ta' Trump, rabaħ il-vot popolari, rabaħ il-Senat u wis probabli anke l-Kamra. Il-Kamra għadna ma nafux. Mela landslide. Tajjeb, issa, marufa jek biex laqwa comeback ta' kull president ta' kull żmien. Tajjeb, ġifiri di. U darba biz ġrad. Mela, ħallejn nibdew nibdew b'Malcolm. X'taħseb inti minn din rebħa Malcolm? Le, jena naħseb in-nies l-Amerikani votaw li fl-aħħar mill-aħħar naħseb il-priorità tagħhom kienet li Trump dejjem qal li ħajaħdem għal pajjiżu u ma joqgħodx jindaħal f'ħafna pajjiżi oħra kif kienu qed jagħmlu Biden u Harris l-amministrazzjoni tagħhom. Volderi Trump tista' tgħid huwa għawdi trend issa nazzjonalista li sar ġejja mad-dinja kollha fl-aħħar mill-aħħar fl-Ewropa wkoll. Ma naqbilx miegħek tajn, kompli. U ma kif forsi l-kelma nazzjonalista hija ngħidu dik li l-interess tal-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar jiġi l-ewwel u qabel kollox l-Amerika li huwa pajjiż enormi ma għandux għalfejn jiddependi ta' fuq ċertu affarijiet fuq pajjiżi oħra li m'hemmx interess għall-Amerikani. L-Amerikani kienu qed jonfqu biljuni ta' flus bħalissa biex jibgħatu armamenti u jiġġieldu gwerra lem u gwerra law u mbagħad l-affarijiet domestiċi jibdew jintesew. U dej narawha bħalma jiġri anke Malta u pajjiżi oħra. Mela sewwa jkollok il-poplu tal-pajjiż. Il-gvern jisraq ikisser ħawwat u jgerfex. Mbagħad wevi Malta jew. Min jab sittenerja. Mbagħad ikollok in-nies li ikun hemm miljuni li forsi daqqas jaffordjaw biex ikollhom ikellu housing sura. Volder imbagħad in-nies jibdew jiddejqu hekk ħajaraw iċ-ċans li ħajibdlu kif skont inti Trump ħajġib dal-utopja li qed tgħidu ġifieri kulħadd ħajelimina l-faqar fl-Istati Uniti. Il-faqar ma jistax mela xaħat ma jistaħat jaqret il-faqar kompletament, imma il-sinjal li kieku n-nies qegħdin tajjeb jivvotaw. Gerald, mill-utopja. L-utopja, l-oriġinijiet li jgħidu l-utopja huma l-Marxisti. Il-Marxisti dik il-weakness tagħhom li daw dejjem wedu ġenna fl-art. Ġenna fl-art qatt ma tista' ssir. Min iwedek daw l-affarijiet he's a conman, żgur. U l-Marxisti huma conman. Issa Kamala Harris u Biden huma Marxisti. Ġifieri hekk hemm xi ħadd li huwa qed iwieħed utopja kien. Le huma Marxisti. Marxisti, mela mhux Marxisti. Qed tajt il-ħmerijiet dispjaċini. Għajda li mhux Marxisti. Mhumiex Marxisti. Tista' tispjega li għaliex. Għalli inti għalfejn huma Marxisti l-ewwel. Mela ma nispjegalek x'huma Marxisti. Mela ma nispjegalek x'huma Marxisti. Ħa ngħidlek, hekk tara il-programm kollu tagħhom, kollu kemm hu Marxista, kollu favur li kulħadd jidħol bl-addoċċ ħadd jagħmel li jrid. Mu veru xejn ta'. Mhux veru xejn. X'mu veru xejn. Inti għaliex taħseb li għaliex in-nies għażlu lil Trump? Għax in-nies xebgħu bil-woke. U l-woke kull ma hu repackaging tal-Marxismu tas-sebgħinijiet u repackaging tal-postmodernizm u llum l-aħħar dak tiegħu jgħadi il-woke. Għalhekk in-nies xebgħu għax xebgħu li raġel li besta mara
jidħol fil-bathroom ta' għalhekk ta' xiex taħseb li votaw għax in-nies xebgħu bil-konfużjoni, in-nies reġgħu iridu l-ordni. U qed nittama jien u naħseb diġà nħoss ċertu sintomi li l-Ewropa se titgħallem l-elezzjoni ma nistgħux nibqgħu kull biċċa minoranza li tiddeċidi xi ħaġa hi irdu kulħadd bil-fors immor ngħidu iva għandhom raġuni kellha jibda jgħidu li razzist jew jibda jgħidu li jiena ma nafx. Ma Trump u jiena għax jiena sħalt naqra bin-nofsa. Jiena sa 4 ilu Trump kont ma nistax għalih. Kan li naraħ u għadni sissa ma nifilħux naraħ ġifieri. Imma jiena nagħlek il-verda għamilt naqra crash course biddu rebaħ l-elezzjoni. X'għadda xi ħaġa ġara. Hemm xi ħaġa hemm. Jiena l-politika Amerikana ma konx nifhimha, għax kont naf li kien hemm il-left u right. Onestament, kont narhom ishom l-istess, però meta bdejt il-fitx u bdejt niskopri. Bdejt nara daqsxejn fuq, ġifieri u nara da. 3/4 mill-li għajdu fuq huwa character assassination fina ħafna għala Marxista u għalhekk qed daw Marxisti. Harris, ħana lek huwa Marxisti daw. Harris taf x'inhu l-forte tagħha x'inha sewda u mara. Mux kemm jiena tajba, għax għalihom daw għalihom mhux importanti kemm inti tajjeb, jekk intix kapaċi le, jekk jiena mara u jiena sewda, jekk mhux tivotalix mela inti miżoġenu, sewwa u razzist. Dawk huma il-Marxisti l-ġodda, il-woke. Ħana ċans jirbatti. Ġerat, fidej. Mux se nirribatti, jena kol maħan. Nistendik jien. Mux se nirribatti, għax inti għandek l-opinjoni tijak. Le, mux opinjoni, il-kampanja ta' Democratic Party ma kienieċ da. Ovvjament kienet ħempert ħabba l-fat li Biden ma kienx tajjeb, un bat kienet laqqassaret il-convention, un bat kien hemm Harris. Jiena mhux qed ngħid li Harris kienet xi kandidata speċjali, jiġifieri. Le, fil-fatt Biden tax kemm ħadd pjaċir meta. Le, ġifieri. Fair enough, ġifieri ma kien xina mhux qed ngħid li kienet. Imma anzi fiċ-ċirkustanzi, anzi marret mhux ħażin. Jiksib laħat mhux ta' ħjar jiena però kien iktar qawwi. Ma da mhux jgħidu l-parti biex forsi għal-character assassination jien niftakar u forsi ma nafx salvu tafx. L-elezzjoni l-oħra meta kien għadu President Trump, il-medja kollha kienu jgħidu li da mentalment marit. Biden bdejna narawh, biex taħtu kien joqsu. Kien jagħmilha ma nindunawx. U Alla jbierek il-medja kollha internazzjonali jivolder il-mainstream. Da Alla jbierek għadħat ma kellu l-gazz jgħidlu isma' jgħidlu inti r-reżen jgħidlu m'intix you're not fit for purposes. Li fl-aħħar endunaw li dak ħajħallu hemmhekk. ħajjeħdu tkaxkira tal-bambin. Ħana li kiena bil-Malti niġnaw l-om minn Biden, mux Biden u anka Kamala Harris, daw l-affetti nisibgħu fajt ta' tfal mux importanti li kim senili u dan. Jiena li nixtieq naf jiena. Xem daqshekk ħażin fi Trump. Mhux jekk. Xem, ver, ħankun onest, ħanajdlek, jiena ħobna daw tal-merder. U da kultant ikun wieħed qed jgħaddi ġuri li x'qatel xi ħadd. Jekk inti u l-avukat għandu xejn ħażin. Le, stens. Naħseb kompletament il-kontra tiegħek. Inti hekk suppost tittini opinjoni. Għaliex, għalhekk qiegħed int, għalhekk ġurnalist. Mela, u daw it-tip tal-ister tal-merdi, kultant jinserta xi ħadd antipatku għal alla. Le, żomm da Permetti. Kiena ngħidlek li Trump akkużat berba akkużi insurrection li marmar ma prostituta, insomma, eccetera, eccetera. Inti taf xi politiku Amerikan jew tad-dinja kollha li ma marx. Naf wieħed tajjeb x'naf marma prostituta għadda l-flus il-ħabiba. Għal ir-rebaħ Trump issoqgħodu fih. Ma argumenti. Argumenti tgħidli kollox tajjeb. Le mhux qed ngħidlek ma biex grazzja miegħu ma naħmlux. Jien qed ngħidlek ma kelli grazzja miegħu assolutament xejn u għadni s'issa ma il-vot popolari, da, rebħu kord id-darba, ġif 2016, da ma rebħu. Għax ovvjament, ma kħesċa weak candidate. Issa, mela ħan ispiega daqxie kif il-sistema. Mela, inti għandek, kif forsi wieħed jara, għandek, per eżempju, għandek 50 stat, ġivri 40 minna mhumiex kompetittivi, kollha nkunu nafu fejn sejrin. Nafu fejn ħajmorru dejjem. Issa, għambat għandek isu 7 stati, d-darba 7 kienu għax bedew joqsu l-istati kompetittivi li kienu pjuttost bilanċjati. Hemmhekk Trump għamel kampanja
tajba ħafna fl-opinjoni tiegħi li t-target jgħal white working class li huma rrabjati bis kif qed tajt inti li tħossuhom l-incomes tagħhom naqsu, li qed tħossuhom short change mill-gvern li daħlulhom l-immigranti, eċetera, u attakka dawk. U allura mbagħad kellu biżejjed voti biex jeleb id-Democrats. Issa, fi strongholds demokratiċi bħal pereżempju Wisconsin u Michigan, il-differenza ma kienx kbira, kienet xi 30,000 bħalma kienet l-aħħar darba favur Biden. Ġifieri. Trump kull m'għamel. Li ma bej 4 miljun vot għandek 30,000 vantaġġ huwa ftit. Ara pereżempju fi Florida Trump mara eċċezzjonali tajjeb. Ġab xi 12% iktar minn da. Ġifieri, hemmhekk wieħed kien inti ġajaf wara satej li spiċċaw jivvotaw kien inti ġajaf li Trump se joħodha l-elezzjoni. Kif rajtek li mirakulus kien da riżultatu. Le, imma mbagħad pereżempju il-Latinos ma kinux konvinti mid-Democrats. Ġifieri daw ħafna minnhom issa li huma undocumented. Il-komunità tagħhom hemm min jivvota, hemm ħafna minnhom undocumented daw. Daw għalilhom ħajkeċċihom da, ġifieri. Mela saw jagħmel. Le, ġifieri il-Latinos xorta taw il-Trump. Ma tifhem għaliex, ħana lek għaliex. Iva lek għaliex. Tifhem għaliex u għaliex naqbel ma Trump. Għaliex da min sejbaqt l-ewwel, min sejbaqt l-ewwel għax qed jitlu lill-legali. Il-Latinos għax qed jieħdu isam ħażin u seħdulhom ix-xogħol. Suwed pereżempju U x-xogħol is-suwed l-istess ħaġa. Is-Suwed pereżempju. Mela r-rax għandu ħażin dar raġel. Saru anki kommentarji. Marma prostituta fi 2006. Ħaġa oħra. Jiena l-iktar ħaġa serja naħseb hija tal-insurrection tal-6 January. Issa inti tista' tgħidli li ma kienx vera. Onestament ma nafx. Ma naf li kien hemm insurrection u tax kien ta' kbira jgħidu rrabjat. Jiena kont naħseb bħalek eżatt kif taħseb int ta' ġifieri u għad niddokumentaru fuq għadi. Però naħseb li minn li sarima da kien hemm minn ħaseb li kien hemm xi babis. Ma nafx. Jiena jekk għamel insurrection ġifieri għax m'għoġbux ir-riżultat, jien kontrih. M'għandix kontrih, s'issa kontrih. Konċedija mbagħad l-elezzjoni Trump alla volja kien hemm konċedija x'ix kien hemm dik il-kwestjoni. Mbagħad ikkonċedija. Le għadhom sallum jgħidu li huma. Imma ġifieri besides that. Pereżempju, let nisprova nispjegalek għalfej rebaħ bdil-maġġoranza Trump. Eżempju, s-Suwed ma jeħdux pjaċir, il-irġiel Suwed ma jeħdux pjaċir li jkun hemm mara tmexxihom sewda. Fimt, ġvidi kienem dil-tip ta' kalċa. Ej, viva. Fil-fatti il-vot. Ġiviri sajtu għam mezzoċeni, ġiviri bħal għallu la biex jisimu. Viva. Ġiviri s-suwat mezzoċeni. Jek għet jgħajdu, l-ġil s-suwat kolla mezzoċeni. Kolla. Hemm dil-opinjoni. Għax il-maġġoranza għet nitkellmu. Le, mbagħad per esempio tara l-voti kif kienu il-mail vote ta' s-suwat ta' demokrats naqas xi 10%. Ġviri tispjega ħabba fek. Emma mhux ħabba fek, biss jiena għax l-ekonomija fl-aħħar il-flus. Vot ta' demokrat. Għana għillek ġdajja. Dik hija parti minna tnajdlek, hija parti minna. Parti kbira l-ekonomija wkoll, għax inti meta rajt l-exit polls, l-iktar li kienu importanti jidir li l-ekonomija u d-demokrazija ġifieri. Ġifieri daw għal xi raġuni jaħsbu li Trump qed isalva d-demokrazija, dik hija. Min qed jaħseb? Il-poplu Amerikan. Ment l-oħrajn jgħidu bil-maqlub. Jiena dik li nista' fejnu, fejni dan ju Hitler, fejn, nishtiq nara fejnu dan ju Hitler, jen sissa, ma rajtux imkien. Jien dik li ma nistax. Ismawni, permettu da raġel nispjega li vera xekkat nara ħażin. Jiena għasi li ġimata li qed nara il-trampoti joħor, sabti l-lubja bħon naħseb, imma da l-mostru. Xkien li qed jagħmlu daqshekk mostru? Diet għattik. Għax mara fit-2006, għax meta fittix dik biss sibtien. U li jumbat għamil xie kumpanija biex ħallasa biex jżommi l-ħalqa għax li bħal ma kien għamlu l-Michael Jackson, u ma nafx kem nis, kien hemm nis. Ġija, kużat ta' frodi. Ma flus. Imma, jiena kelli l-impressjoni, onestament, għalli ma konx nafx għaddej. Ma daħjem. Ma dik hija sekondarja. Meta kien president. Imma dejta ta' 2016 imma mara, il-poplu ma fetwatux. Dik il-risposta. Għax kważi kolħat Clinton, kif għal salvu dik Clinton. Ġol White House. Johnson, kien akkużat ta' murder, ta' dak kieku ma sax president, kien ħabx jispiċċa Johnson. Jiena naħseb li attualment il-nis idejjaqhom. L-iktar istesab fajt idejqu lili.
dawk il-ħafna dimostrazzjonijiet favur il-Palestinjani. Dej u l-kulħadd xebbaw il-kulħadd dak kienu numru żgħar ta' nies sewa motija rrieħ minn Biden u minna u minn xisimgħu għax dik il-problema dak li dejjaqhom in-nies dejjaqhom ħafna tal-gender u dan-nek da dejjaqhom in-nies inna laqas inflation li deħlin kemm għalla ħalaq barranin u ma nafux minn huma. It-telfa fuq Kalifornja naqsa xi 4%. Żgur le. Dik oħra pereżempju Kalifornja, żgur għax kien hemm ħafna iktar nies, kien hemm white working class men li kien it-target ukoll anke Elon Musk kellhom strateġija kbira biex jittargetjaw dawk il-voti li marru ħafna favur Trump. New York pereżempju, New York is-soltu Democrats jirpob xi 18 punt. Id-darba xar punti biss. Anke dak ir-rally ta' Madison Square Garden kien ġifieri suċċess kbir. New York imma tafx ġara meta kemm alla ħala emigrati. U nies jordu fil-parks barra, smajthom jgħiduha. Ma jistax naħalli t-tifel joħroġ ilha barra di għax hemm l-immigrati. Jien naħseb fl-aħħar mill-aħħar li qed New Jersey wkoll pereżempju naqnafsu. Jien naħseb li qed Allora dawn mhux Marxisti. Da li għet. Mela m'għandux x'jaqsam. Mela m'għandux x'jaqsam. Li għet jgħid Salvu naħseb l-affarijiet li dejqu n-nies hemmhekk qed idejqu fl-aħħar mill-aħħar in-nies il-Malta. Malta l-Ewropa kollha. Inti li jkollok nies deħlin bla dokumenta ħadd ma jafna. U kif qal Salvu l-iktar li jdejqu lin-nies bħalhom. Jien nitkellem hawn Malta. Għax hawn kemm Alla ħalaq Indjani minn kollhom kienu. Jekk titkellem magħhom daw, x'jgħidulek l-ewwel ħaġa, it's not fair jien għamilt kollox kif suppost biex ġejta u ħallas il-flus. U jiġejna ieħor jaħdem bla ktib tax-xogħol, bla karti daw miljuni hemm l-Amerika minnhom. 12 miljuni. Minn hekk voldiri daw ikollok imbagħad tiżdied ovvjament il-kriminalità ġob fiż. Daħlu ma miljun kriminali l-istess, fl-aħħar mill-aħħar daw ma jridux gwerer għal ħadd ieħor, min irid gwerra. Il-gwerra meta jibqa' l-ħadd taħseb wara kemm toqgħod tiġġieled għal ħadd ieħor. Ma jridux. Dak argument ieħor ħana nixtieq insemmi. Ma jien naħseb in-nies. Jiena naħseb personalment naħseb il-gwerer ma affettwawhomx l-Amerika. Forsi li affettwaw f'Michigan pereżempju. L-Arab Americans jistoltu parti jew ma vvutawx. Jiena għalih jekk ikollok il-gvern tal-pajjiż u minnu eżempju inkluż Malta, ma la flus għal xi ħaġa bżonn juża m'għandniex. U biex naħarqu l-miljuni. Fil-każ tal-Amerika forsi fi gwerra hekk kollu, jien kif ikun ħaddiem hemmhekk. Qed jien ħa nivvota għal da. Jew l-oħra. Ħanadna għax hawnhekk naf li opinjoni differenti. U għalkemm forsi qegħdin tlieta ħanejtek iktar imxi qelb il-Len Trump. Imma fl-istess kien aħna għandna opinjoni differenti. Ma naqblux. Ma naqblux. Ħafna affarijiet ma naqblux. Pereżempju, Malcolm naħseb iktar du derajt ħanejtek. Naħseb. Ġifieri, Malcolm inti id-dinja sejra lejn ir-rajt. Issa sejra anke lejn il-far rajt. Issa Trump trid tħobbu tibgħodu. Taf ġieħ qaddisi. Kif? Le, l-Ewropa mhux lejn rajt. Le, mhux veru, ta' min qed jgħidu li far right. Il-far left qed jgħidu li far right għax qed taqbes għall-pajjiż qed jgħidu li jiena faxxist. Sera lejn rajt. Mela le, ma raċċetta. Jien iktar mill-rajt u le. Titmur Fej suppost. Fej suppost, fin-nofs. Jiena ma dak nista' naqbel ma sal. Fin-nofs. Issa aħna morna. To the far left. Voldri ma jistax ikun. Morna to the far left. Ma jistax ma jistax ikun inti. Bdietu. Il-biraħ għandna trionf. Inti ma jistax ikun. Ma tinkweta kif perikoloż dan tal-lemin ta' Trump? Jien nemmen l-natura fl-aħħar. Ara, n-natura fl-aħħar mill-aħħar dejjem terranġa l-affarijiet wieħeda. Ħadd ma jista' jgħid. U minn hemm minnaw l-affarijiet jitranġaw dejjem. Inti li għandek kif Salvu. Jien x'jiġifieri għandna llum il-ġurnata kif jitkellmu ġenituri ma jaqblux ma' ċertu affarijiet daw. Hemm barra minn Malta anke jeħdulek it-tfal. Jeħdulek it-tfal. Il-white supremacy tinkwetak pereżempju?
L-white supremacy l-Amerika daqs kemm minn kollox hemm. Din anka tiet l-white supremacy. Ħanejdlek x'in il-white supremacy. Hemm xi ġifieri. Mur xi Mississippi. Alabama. Hija veru jkun hemm pockets, hija jkun hemm. Imma ma kamon. Ngħidla li għatem il-white supremacy l-Amerika. Bħal meta kien hemm il-Ku Klux Klan tal-lum. Najt li nara jien. Dan ċerta s-suġġetti. Dan ċerta s-suġġetti għaj, anki fit-teżi fuq hekk għamiltina fuq l-elezzjoni Amerikana coverage Malta, suġġett ħafna fuq racial tensions u dawn l-affarijiet, kodba fuq is-suġġett. L-Amerika hemm subtle racism li anki qed jippruvaw ineħħulhom id-dritt tal-vot il-minorities bil-mod il-mod. Jagħmlu redistricting pereżempju ta' ċertu distretti. Imma din jisa ġlieda. Imma li sorry jiena nara ħafna podcast. Ta' suwed. Jiena l-iktar li nadaw l-affarijiet. Ta' suwed. Allora kieku da mhux qed jgħidu għal daw id-diskret. Bil-maqlub ta' dak mal-li jaraw. Bil-maqlub qed jgħidu kien xi żmien. Imma llum hekk tisir ġeneral bħal isir. Jien ma nistax naqbel ma' Ġerald li ejja ngħidu ġewwa l-Amerika sewwa. Kemm il-darba nisimgħuha. Kenna l-Obama. Kenna l-Obama, kenna l-Kamala issa, daw imorru jappellaw. Isma' s-suwed ivvotaw lilna. Timmaġinaw il-Trump jgħid il-bojot isma' l-bojot ivvotaw lili kieku razzizmu. Bil-maqlub. Kollox bil-maqlub. Bil-maqlub jgħid ir-razzizmu. Illum. Għax kien tabjat you're discriminated against. Illum jgħidulek da votalna għax iswed u għax mara. X'għandu x'aqsa? Jien nivvota l-intelligenza. Jiena il-Prim Ministru li kien hemm tal-Ingilterra liħor li oriġin Indjana jien kien joġobni. Ejju, naqbel miegħu. Ħafna mill-prinċipji li hemmenu, u dejjem ma kellix problema bih. Kien jismu dak. Imma Sadik kanna ta' Londra. Issa ħasaq domanda lil-Ġerald. Il-woke. Taħseb li qegħdin itelfu ħafna lid-demokratiċi? Issa jiena mort fuq white supremacy. Issa ħadna ġammur fuq xelluk estrem li huma l-woke. Dawn qegħdin fil-ferma tiegħi. Qegħdin jagħmlu ħsara. Inti taħseb li qegħdin jagħmlu ħsara daqskemm qegħdin jagħmlu ħsara minnaħa l-oħra white supremacy u dawn right extreme right lill-Repubblikani? Le, ġifieri dik hija wkoll ħaġa li ddejjaq in-nies qiegħda. Ġifieri dik hija naħseb kellha effett ukoll il-kwistjoni ta' transgender, per eżempju, il-kwistjoni tal-abort, ġifiri, però mbagħad għandek fl-Amerika għandek dal-fenomenu ġifiri li l-abort huwa meqjus bħala reproductive right f'ħafna stati, ġifiri. Ma dik u kien hemm stati, per eżempju, li votaw favur Trump, però xorta il-proposition biex ikun l-abort fil-Constitution għaddiet, ġifiri. Però fil-fatt la tissemmija Trump ma qalx ismajna. Trump qal. Jiena sanħalli l-istati ddeċidu ma x'jagħmlu. Li demokrazija. Li wara kollox hu. Issa l-influenza saqsija kulħadd nibda minn Melkin. L-influenza tal-Musk. X'taħseb li jien ma naħseb jiena minn ikun. Dan iddikjara li want to walk. Memx. Jien naqbel miegħu, Volderi 100%. Jien għalija n-nazzizmu l-ġdid. Huwa il-woke. Li daw ma jaċċettawx, għax huma jgħidu li huma demokratiċi. Però malli ma taqbilx magħhom f'xi ħaġa daw. Jgħidulek għax inti nazzist. Iwa kulħadd nazzist. Volderi bniedem li huwa jienu Mario eżempju. Mario iktar minni kontra l-abort, jena minn fċertu każijiet naqbel. Imma jien xieġifieri għax Mario jgħid li hu kontra l-abort, jien jiġu daw li għadan nazzista. Jien minix reliġjuż, imma jien biex xi ħadd ta' kienet imur joqgħod jitlob il-Ġesu. Nindaħallu jiena u ngħidlu le taħi inti nazzist. Għax daw hekk. Inti temmen li familja għandha tkun mara u raġel. Jien biex lilek ngħidlek nazzist. Għax temmenek. Daw għekket jgħamlu u jgħidu li huma demokratiċi meta daw huma l-iktar. Sezzjoni tal-poplu antidemokratika u n-nies issa jindunaw. Ta' xie issa ħajqodu, issa jgħisu kif taqbattejt. Issa jitkellmu anka nies. Issa nkontrollabli jiena dil-ġimgħa rajt Xiril ta' Ġon Mallija kombinazzjoni kien hemm il-Ministru għaw Buttigieg jew. Di Alla jbierek temmen li jekk xi ħadd ikabbar kanna biżejda jaħraq.
b'min trid titnejjek. Voldri, daw it-tip ta' nies għandna fil-Parlament. L-elezzjoni Amerikana. Le, ma ġib. Ma din fenomenu presenti perikolus ħafna. Din hija t-tip ta' nies li huma ovvjament jgħidulhom il-woke. U l-Amerika hemm ħafna bħala, sfortunatament li għalihom jgħaddi kollox daw, sakemm ma tolqox lilhom, imbagħad hekk tolqot lilhom. Rridu l-liġijiet kollha tad-dinja. U dik li naħseb dik U dik hija l-problema tad-demokratiċi u sa ċertu punt anka ta' Repubblikani forsi fl-Amerika wkoll li sejħu ruhom hekk liberali. U jien nemmen biex nerġgħu forsi mmorru kuntest lokali anke nazzjonalisti għandhom Malta problema bihom. Għax minn għalihom biex ikunu bħal Labor qed jagħmlu l-istess. Ġara, Jiena fl-opinjoni tiegħi dis kwistjoni tal-woke qed teffettwa ħażin l-nies mhux qed jieħdu gost biha, ġifieri ovvjament. Jiena favur drittijiet legali, drittijiet ċivili għajdilhom li trid, però mbagħad li tipprova timponi qisu l-lifestyle tiegħek fuq ħadd ieħor li naħseb li qed jiġi fl-aħħar snin dal-ħafna anke gay pride pereżempju daw l-affarijiet, ġifieri qisu bil-fors titaqbel magħhom u tgħidilhom u ħaġa oħra pereżempju li ddejjaqnin. Usum huma biss iħobbu daw, jekk ma m'intix magħhom ma tħobbx. Ma tħobbx, eżatt. Mhux hekk Faxxist. Ġifieri hawnhekk qed naqblu. Ejja naħseb fil-verità minnu moderat. Irrelevanti. Li mhux naqblu u nixtieq nagħmilha ċara miegħu li għax jien qed ngħid il-woke u Kamala Harris għax tirrepreżenta l-woke. Ekku. Huma Marxisti. Sfortunatament. Huwa il-Marxismu ġdid. Għajdli da jiena bħala politika fl-Amerika jien nissapporti għad-Democratic Party. Ġifieri issa dik kienet in-nominees, għandna ma kienx tajba. Ma kellhomx nominees, ġifieri jiena da issa qed titkellem ifhimni jekk inti pereżempju bħala ideoloġija u l-ideoloġija tagħhom u għax ġara li ġara fil-partit dak kien ukoll id-Democratic Party. Kien partit razzist. Il-problema tagħhom hi għax jiena qed ngħidlek li Obama baqa' jindaħal s'issa. Obama pattentat id-display mhux ħarġuh għax kellu ċertu karizma, issa fl-opinjoni tiegħi da meta kien President ma għamel xejn. Ma għamel xejn, karizma kellu. Kemm trid kellu karizma. Istennet Kennedy ieħor. Gwera kollox għamel. Daw il-Latinos u s-Suwed ħajġbru l-voti tagħhom. Eżatt. Metri mbagħad issa meta ssir analiżi jien naħseb il-Latinos. Jekk ma ngħidx rebaħhom Trump. Ngħidlek viċin ħafna ta' ġifieri. Jekk pereżempju Biden kienu 70-30, jien ngħidlek kienu 55-45. Ma jista' jkun ħasaqsi għal kulħadd. Għax tara fil-vot pereżempju ta' Nevada, ta' California, ta' Arizona, ta' Texas, ta' Florida 12%. Ilu ma jkun hekk 12% Florida minn żmien naħseb Ronald Reagan. Ilu ma tiġra li biss ego 40 sena. Jiena hemm dil in-nies xabaw. Ajwa. U t-tieni net tu jiena fimni naħseb sakemm dawn fil-gvern Trump. Kif kien Trump li kienet forsi ħażina li seta' telfu xi voti. L-statements tiegħu li kienu xi kultant jisbara. U jgħidu għan isu stess, u jgħidu għadana hekk li qabel Però naħseb kien iktar razzjonali kif kitkellem. Kien jirbaħ ħafna iktar. Però issa jien ma nafx jien biex il-policies tiegħu naf li inti ma taqbilx miegħi. Jiena ħanajdlek, jiena bil-fil. Irridu naraw kif jgħid. Eżatt, jien nista' ngħid meta qarajt x'kien fil-gvern. L-uniku president li ma kienx hemm gwerer. U nifhem għaliex, ħanellek għaliex, għax jien kif naraħ, ġifier milli rajt milli qatt nara dal-aħħar, da għandu sistema ġdida kif id-dilja, da id-dilja ta' businessman. He's not a career politician. Ġifieri hu ma jimxix bid-diplomazija u jimxi. Jgħidlek warrajt kif int. Kif ekk jibdilek, il-dat tal-Korea ta' fuq ekk jibdilu. Il-purin ekk kif rajt kif temmu, isma' ħanek fuq dik il-bicċa xogħol sa niftehmu jew. Ħana u intex ċedi bicċa, il-daw ċedu bicċa da. Jekk dak jgħidlu le ta' martin ċedi, isma' ħana l-ek sibi. Inta għamel li trid. Imma kse tibqa' twebbes rasek jiena se neġi għalikum farkek. Trump hekk jaħdem. Jien għandu ngħid bil-fit li rajt issa. Ħadmet tal-4 snin. Ħadmet ara tal-Iżrael. Għamat l-ambasċatar il-poġġa Ġerusalem. Ġiet nejjek u Malta. Ġifieri l-Arab naħseb huma
M'għandhomx jaħdu gost bl-azzjoni. Iskull li ta' Trump, ħanalek għalix le, għax meta niżel Trump u tala Biden, daw tom ir-rieħ. Tarriħ l-Russja, il-Russja għalix invadit l-ċismu, l-Ukrajina. Għax tom ir-rieħ Biden. Għalix għamlu 7 Ottubru il-Palestinjani, għax tom ir-rieħ Biden. Għalix l-Iranet jamlu l-arja? Għax tom ir-reħ Biden. Issa l-esta kolħat tibul taħdu. Dakin bħalma kien issa vera jistaw ma jaħmluħx, bħalma kien ġo l-Europa bellu skone, hobbu jow bodu kien negozjant. Le kapaxi negozja. Le, emma kien kapaxi negozja. Tetejlu lajt intervista tijaw l-istess da Putin darba kien ħajitħol ġol Ġorġa xamlu l xaħġa xi attak fil-viċin kif l-Ukrajna kienu jagħmlu n-naħata fuq. Għal għamil sitzijati jemma Putin. Għallu għandak relazzjoni tajba mal-Amerika u l-Europa. Għallu għak attakka l-Ġorġa, għallu ħajspiċċa kollox. Għalla dar tira truppi. Ekka kun Biden xi għamil? Tijom l-armi. Ħalli jitfawlu iktar? Biden mux hekk għamel. Biden itek l-armi. Unbat jorbot l idejk wara. Ejwa, mux hekk. Imma bdilit biz ta' Ejwa, mux let's face it. Il-gwerra tal-Ukrajina se tagħtila l-ispiċċat. Għazbdiet, imma. Għax kaku ħallewam jidġillu ma li tawlu l-F-16 daw kella. Ġifiri għatnejdu l-policy ta' Harris illi tkompli titfall flus l-Ukrajna biex t-defendi ruħa. Il-Harris, s-saċ ma kellix policy. Dik ma kella. Ma dik il-policy li kella. Batajn l-Ukrajna. Dik il-policy. Kellek kampanja ta' 3 xhur ma kienet għaxej ġifiri. Bazzikament daw ħarġuha għax hu ilu nkun waħda li se toħroġ. Għax huma demokrats għamlu. Minn jgħid marruwar bija mill-li bħallu Biden. Le kieku ħareġ Biden kienu jkaxxu. Minn jgħid mar-tar. 3/4 tal-istati. Nitkellem Amerikan għalli marruar għalli jkun kienu marruar jalla ħallew il-Biden. Għalli għax da. Amma Biden għas kien jafx li qed jgħix tafu da għandu l-età. Kienu double digits f'ċertu stati. Il-gap naqset. Jina li nixtieq speċi what's dal-mostru kollu, x'izbajt nisma' Hitler ġdid u da seqret id-demokrazija. Hija l-medja? L-medja, il-Hitler huwa li semmejna hawnhekk. Voldri. Il-medja anka Ġerald ma jaqbilx magħna fuq din ix-xju sewwa. Jekk għall-argument Ġerald hemm barra. Jew x'imkien Ġerald naħseb inti wkoll ġil qalulek faxxist mhux hekk. Da minn kollox jaru. Għax inti jekk ma taqbil xi ħaġa mal-mainstream media. Li donna daw saru jisom Alla. Taqbel magħhom f'kollox. Mela inti ħażin. U inti faxxist. Ma dik kollha this is all inti meta bniedem. Huma feroċi kontri, jiġifieri jekk inti mbagħad. Mhux hekk isalbu. Għattix għandu x'jaqsam il-woke mal-Marxismu. Għamin, ekkitni ċans nispiega għalek. Ma nasibx li l-woke huwa Marxist. Għanellek għalix, ismani, u dokumenta ruħek, ismani, mela, il-Marxisti realizzaw, ilhom li kienu realizzaw, l-ewwel net Marx, l-ewwel qatal ħafim sarnu kien, li il-ħaddiema qatt ma għamu. Il-ħaddiema qatt ma għamu kontra biex jieħdu l-fabriki fidejhom, il-ħaddiema dejjem baqgħu jridu u baqa' ma jistax jifhimha. U sar ħamsinijiet għadhom ma jistaw xifmu kif il-ħaddiema xu u Mark kien predicted li l-iktar pajjiżi li kunu avvanzati hemmhekk l-ewwel musa jqomu l-ħaddiema. Il-ħaddiema ma mumkien. Diġà falla il-komuniżmu meta mbagħad waqa' l-ħajta Berlin u ġara li ġara, il-komuniżmu falla kompletament. Mela allura politikament daw huma ideoloġija falluta. X'għamlu? They repackaged the whole thing. Qabduha fuq l-ambjent, qabduha fuq id-drittijiet ċivili, ma nafx buqx ma qablux, qabduha fuq dawn l-affarijiet, and they repackage communism. Però l-intenzjoni finali x'inhi tal-komuniżmu? Li tkisser il-kapitalizmu, u minnu l-kapitalizmu il-West. Mela allura ħarġu b'din teorija staġda il-woke biex inkissru l-West b'mod għalhekk jidħol il-postmodernizm. Għax bdew jużaw l-arti, l-kultura, il-radio, l-ektar Markuza, per eżempju, ħafna filosofi, bdew jużaw l-arti, bdew jużaw l-kultura, bdew jużaw
l-universitajiet, dik oħra, daw infiltraw l-universitajiet kollha Amerikani. Għalhekk spiċċajna kulħadd iwerzaq from the river to the sea. Għaliex għax il-Marxisti kollha. Il-Marxisti kollha, they took over. Kollha left. Allora x'ġara kellek u mbagħad sabiħa jidi ġifieri meta għandek il-Marxisti jagħti jingħaqdu ma la l-iktar reliġjon bigotta li teżisti fid-dinja, l-Islam. Ma mbagħad minna ħala ma nistaġibx jiena x'wara kollox. Kieku Hitler ma naqgħod ma Stalin, kieku tieni gwerra dinja ma ġrat qatt. Għalhekk għedlek jiena li l-woke huwa it's repackaged Stalinism u Marxism, għax dak li hu inkissru l-West. X'tiġri wara? Ma importali ma basta nqerdu l-kapitalizmu. Issa biħa, sorry. Ma nasibx li d-demokrat imma qerdu jkissru l-kapitalizmu. Ejja ta' dawn huma the left of Sanders. Bill Gates, per eżempju. The left of, mux bil-forsa ġekun hemm spektrum. Sanders għal xi ħaġa. Spektrum sħiħda. Għax mhuwiex għax abbanduna l-core principles tiegħu demokratu. Għalulu inti għattajt il-ħmerijiet ġifieri. Ma dawn huma l-iktar estrem. Sanders huwa Marxist. Imma dawn huma. Ma hemm qegħdin. The left of Sanders, they took over the party. Għandek element ma nasib. Imma anke eżempju, orajt għandek bħal Bill Gates u hekk vera. Segwi, Jiena smajt inti qed tajt 4 ilu ma kont kontra Trump, issa kif għawada sir tifhem xejn fid-Democratic Party, skużani ta'. Għax id-dokumentajt ruħi, ma nistax id-dokumentajt ruħi. Emżon għamil teżu l-Università. Ej, għamilta għanna ġimma, xalifek ma narax, nistax ma nistax. Sorry. Sadolo għetna dokumentar, u għet isweta b'ġurnalist. Da' skemmen fake news fil-YouTube. Da, ejja ma dak daw jieħed huwa tar-Republicans ġifieri, l-istess ħaġa beda jgħid, disappuntat. Għaliex, għax il-Republicans ġew sorry, l-ewwel li Maħkuma mir-rajt. Permetti li sekonda. Di repackaging of x'ismu mhux qed ngħidha jindina tista' tfittixa fejn trid. Ġifieri dana mhux qed ngħidha, ma tngħid xejn segret tada, dak ta' iktar ftit YouTube. Tara wara 5 minuti ġifieri, li huwa repackaged. And it's obvious. It's obvious. Inti għandek dejjem l-oppressed u min jopprimi. Mela min jopprimi? Il-West. U minu oppressed, il-minoranzi, l-Afrika. Da mux marxismu. Elementi fil-partit li kunu forsi. Mux forsi, da extreme this is Marxism. Li bena l-Amerika u bela l-Europa. U l-Europa b'daqqa waħda issa, et nindunaw. L-għol ma bdaw jindunaw kienu Sweden, l-iktar post-soċjalista li kellna fl-Europa. Dena nindunaw fl-axħar, imma dik l-istorja kollha. Sweden partijiet spiċċat. Dak l-Università Amerikani maqrudin kollha maqrudin madonna. U qed naraw il-livell ta' nies li ħireġ anke fid-dinja tax-xogħol. Voldri inti toħroġ b'digri mill-università ma taf xejn. Iżda kiblaħ. Għam stadi fuq ix-xar isfar ta' għax għadda x'inti l-mentalità daw li qed idaħlu forsi dik il-mentalità komunista wkoll li kulħadd l-istess. Ma ninsor bir-rispett kollu melek inti bravu u jien ignorant. Irid ikollna l-istess ċertifikat. Dik issiba Malta wkoll. Żgur le. L-istess ħaġa di, mela aħna jiena. X'isima di? Ejja. Mala, mhux hekk le, Voldri imma di qed tiġri qed narawha fil-dik. Voldri aħna tinbaxxu l-istandard. Ara ħanajdlek. Biex kulħadd jgħaddi. Il-woke huwa virus li ilu ħafna u sabiħaj għalhekk il-Marxisti perikolużi għax huma jitlu. Bħalma kienu jitlu r-Rumani fi żmien l-Kristjani fi żmien Ruma. B'affarijiet sbieħ l-imħabba, kulħadd iħobb xulxin, kulħadd indaqs, egwaljanza, kulħadd flimkien. Kulħadd jaqbel magħhom fil-prinċipju. Daw hekk jitlu, u mbagħad malli jieħdu l-poter f'idejhom joħorġu bil-Inkwiżizzjoni. And that's what happened. U inti semmej ġo programm ieħor fuq il-Knisja u l-istess l-Knisja. Daw daħlu minn għalihom il-daw bit-tolleranza l-ħmerijiet u hekk. U minn mbagħad kattoliku prattikant. Illum qed jitlaqgħu. Il-problema. U qed imorru ma' reliġjonijiet oħra Catholics. Il-problema il-problema li dan huwa virus li bħalissa u inkubat f'ħafna nies u ħafna assoċjazzjoni jaqas jafu. Il-Knisja waħda minnhom pereżempju hija inkubatur tal-woke. Mala. Aw Malta, ma nafx forsi jagħmel għalija kien Peppi Azzoppardi nisu wieħed minnhom jien Andrew Azzoppardi nisu ieħor. Daw inkubaturi jaqas jafu li tal-woke.
Għas jafu, U għet najla biex forse di challenge-ġom u jirrisponduli. Imma sa noqdu nibżaw nitkelmu, sammu n-nis, dak kull ma jurdu jgħamlu jgħadu l-isal. Imma t-ċuċati kif għet jgħid li da. Dik li kont ħanajt jien, jista' jkun li dawn il-politikanti biex jintu għaxbu għana għedin naraw. Għanna semmejta inti Rebecca Buttigieg fuq il-program rajna l-slots. Xaħat ħajammena li taħraq il-ħaxixa biex tarmi. Dawn biex jintu għadbu biex jizbu l-voti. Jawa xuma. Di konvinti. Di tifla. Konvinti. Imma l-Partit Nazjonalista l-inkubatur ieħor. Dak inkubatur tal-moq u Asjaf. Asjaf mux jindonaw. Ilu mislu fil-akadamiġi, għax di ma l-lum ta' il-waw kienu li beda mill-ħajta Berlina ġaqlu sena għamlu. Dafħal meta l-Ingilterra tilfet l-imperu, sena għamel għadu bdiet toħloq daw il-ħejvin zaw il-Bahamas, l-Ingilterra ħolqot imperu ieħor minn taħt. Meta tilfet l-imperu tagħha, il-komunisti għamlu l-istess ħaġa. Meta tilfu der political strength, għax waqal ħajta Berlin, u spiċċajna l-Russja iktar kapitalista mill-Amerika, ta' għallu sena għamlu għana, sena għamlu. Uħolqu l-waw, kalla bdena dritti ċivili, immorru najdu oil for, xismu. Ma Russja memx wok. Iskun li memx wow. Kif tiftaħħal? Ara kemmu ma mill-lar dan nies. Għadċi darba smajt il-Russja li kellhom id-drittijiet. Il-gej per eżempju? Le. Imma l-Ewropa ara kemm kesksu. Iżgur biex jidajfu l-Ewropa. Daw dejjem ħadmu u għadhom sissa jaħdmu hekk daw. Polonja pajjiż konservattiv, imma issa bli nbidel il-gvern, issa ġajna ħajkonna iktar moviment li aktar policies liberali. Gerald sawat jgħid. Donald Tusk, per eżempju. Gerald sawat jgħid fuq il-Polonja, kemm fl-aħħar mill-aħħar. L-Ewropa, minn il-kessera, jien l-lum ngħid li ju qed kisser l-Ewropa, għax il-policies ġejjin minn hemm. Il-problema li ju l-Unjoni Ewropea. Qegħdin ħakmu kollhom kien. U kif qed jgħid Gerald fodri. L-Ewropa mal-Amerika issa hija problema kbira, ġifieri. Ħajkonna problema. Għaliex fl-Ewropa għandek weak leadership tal-biża. Għasirit nikkommenta. Le, tal-biża. Per esempio Macron jinnaf da Scholz waqqa l-gvern issa. Mala, insomma viċin Ireland sejħu elezzjoni u ħajsejħu. Leader ta' ċerta karizma u ta' ċerta skużi fermet se jagħmelhom fl-Italja. L-inċidentalment kienet l-ewwel leader li kongratulat il-Trump. Mhux bil-forsa kemm jiena ma nafx jien forsi korreġuni. Tajt lil wok mhux komunisti. Jiena korreġuni jekk sej u sejjer żball. Il-komuniżmu ktax ħaġa ekonomika. Iva, ma dik il-bicċa xogħol kollha. Central Planned Economies daw l-affarijiet. Inti qed tmur fuq il-bicċa xogħol soċjali. Għalhekk qed ngħidlek jiena, il-Russi, il-komunisti. Il-left, sfortunatament, huwa fuq daw it-tip tal. Imma falla. Daw indunaw. L-ekonomija fallew. Daw fallew. Fallew, daħlu minn x'imkien ieħor. Fallew, mela s-sena għamlu. Unta fa fuq daw l-affarijiet. Dawk l-affarijiet qatt ma tolleraw fir-Russja daw. Daw fil-Eastern Bloc, fil-komunizmu, għatma tollerawom, imma xerduwom fl-Europa tal-West. Jafu li taqrida. Biex taqrida. Ma lajtux ħafna il-jispara. Pizmin il-komunizmu ġiviri, kif jgħid Melki. Ma jekk inti gej. Jitfawk il-ħab. Joħroq. Imma fl-Europa nħorġu jiddefenduhom. Il-komunisti għaliex biex jerru l-Europa. Le jekk qed jiġri. M'hemmx raġuni għandi raġun. Alla l-argument illi jekk fi żmien il-komunisti kien digej joqtluk. Illum kif il-wokizmu qiegħed imur mal-komuniżmu. Għax m'għandhomx alternattiva. U tittara minn fejn ġejja. Tittara minn fejn ġejja l-ideoloġija, ma inti eqret l-Ewropa b'dak li inti taf li jista' jaqrida. U għakket. Ġibri daw qed jagħmlu bħal mamlu Stalin u Hitler. Mala. Jaqdu flimkien. Għax importanti ħafna. Importanti ħafna. Naħseb l-Amerika. Naħseb Trump jiena il-main issue li rebaħ biha hija din. L-ġilida. Il-komuniżmu. Li hu assolutament kontrija. Iktar l-ekonomija u l-immigrazzjoni. Leta. L-immigrazzjoni. Dik ukoll imma skont l-exit polls, l-ekonomija kienet l-iktar importanti. Jena sar immaġina.
43%. L-inflation, eżatt. Għaxena bdejt Le, ma ħana dejja t-ġru kol. Kienu hemmhekk. Emma naħseb mbagħad għandek tal-immigrazzjoni issa tant kemm ħarbet out of control inkluż ġol Ewropa li issa qed terġa' tiġi trend. Li titkellem kontrija. U l-Amerika ma kellhomx triq oħra dak il-miljoni kollha deħlin. Mhux ovvju issa kważi żewġ partiti kienu qalu li isma' rridu b'xi mod nikkontrollaw. L-Ewropa ara bidluh xitton issa kif qed jitkellmu. Saftet ilu għall ħares tgħid kelma kontra l-immigrazzjoni illegali. Issa kollha ġol Ewropa rridu naraw kif ħanamlu l-borders. Mela sewa, mela 10 snin ilu minn kienet jitkellem arrestajtu. Għandhom jgħidu kontra Orban u kontra Mela, l-Orban l-Ewropa. L-istess qasna f'kemm il-miljun qed waħluħda. Mela da qed jgħidlek prattikament lillum tittamel inti għalfejn lilu ma tridux. Ma tridux. Għax ma jgħidx ju għal kollox u l-Ewropa jridu leaders ejwa ta' kollox Brussels. Jida coming back to Trump, naħseb Trump u għal-Messija, għanajlek. Eskolli u għal-Messija. Ek ħadejku. Per eżempju, forsi wieħed għax ħafna minn isna nsejna. Isun sewda li kien hemm Biden kien il-President tal-4 snin. Vice President Kamala. Li għandu konnessjoni ma' Malta, Pete Buttigieg jew. Transport Secretary da. Ġifieri responsabbli minn budget ta' naħseb triljuni. Kellhom jupgradejaw il-motorways, il-bridges tal-Amerika kollha. Ma għamel xejda, għax ma semma. Għax da adotta. Falliment totali. U għaf xierba. Sewweċ u għandhom tifel. Għax adotta. Għax kol il-soċjalisti komunisti kollu xan fuq flajt. Ġifieri naħseb in-nies. Waqaf 4 xhur, inti għara pajis bħal Amerika tista' xi kollok ministru jaqaf 4 xhur. Basta bir-rispett kollu. U menu. Naħseb in-nies. Daw ħassewhom daw l-affarijiet. Żgur, mhux ovvja ħassew. U inti għandek ċertu affarijiet lin-nies. Konċentrana fuq l-aħħar 3 xhur b'Kamala Harris. U le, kienu ilhom ġejjin. U ma per eżempju tal-approve ir-ratings fl-istat, l-exit polls nerġa' ngħidlek. Ma per eżempju strongly disapprove 40% Biden. Jekk ta' għadhom f'daqqa 60%, xi 13% bi strongly approve. Jiena lek qed nistaqsi lilek kien onestament meta kien fil-gvern x'għamel ħażin. X'għamlet Harris fil-gvern? Xejn. Dik ikun ma kellix kienet flop bħala vice. Imma kien president ukoll. Kien election kien hemm konferenza f'università. U kien għalu because you support this genocide. No, it's true what you're saying, it's true. Bħala daqshekk ma' kulħadd, tiġifieri di qalet lid-dinja kollha veru l-Iżrael palissa jagħmel ġenoċidju. Di president ta' pajjiż jew viċi president ta' pajjiż. Le, għasta lider. Irresponsabbli, bas qalet. It's true, għaltlu, what all you're saying, it's true. But this is not the time to talk about Majta Budneja. U Trump hobbu jew għobodu. Trump huwa lider. Investigaw għali. Di beda jidla genocide, għaltlu, what you're saying is true, but now this is not the time to talk about these things. You're something on those lines, betu jgħu. U inti għandek ħafna, naħseb, mux naħseb, di naraw Malta. Għandek issues daw l-istess, nerġaw naqaw fuq il-wok. Li qed idejqu ħafna lin-nies u jibżaw jitkellmu. Allura mbagħad mort tivvota. U dik għax inti jew jarrestaw. Silent majority. Jew jarrestaw Foldri. Ftit ilu hawnhekk kien hawn meta kien hawn il-game. Ħafna qalu l-pols kienu żina. Kien hemm set ta' pols, ngħidlek x'kien jisimhom. Atlas Intel. Preċiżi l-uniku poll li marrilhom ħażin. Ta' Florida qalu Trump plus 7, ġi Trump plus 12. L-oħrajn kollha qatawhom is-seba' li huma. Għax inti għandek hawnhekk jekk tara tiftaħ il-mainstream. U New York Times ħew minn fuq leverage tagħhom. Mhux hekk. Ma kinux tajbin. Jekk tiftaħ il-mainstream media. L-imħat kienu juru l-imħat kienu ċar. Il-mainstream media. Ejja neħdu ġo pajjiżna, forsi ġo pajjiżna iktar nafu x'qed jiġri. Meta kien hawn dil-euforija kollha ġej il-gay parade tal-Ewropa hawnhekk. X'għamlu? Kienu għaw konna rapportajni, aħna u kolta li drag queens ridu għom morru ġo l-iskejja. Għamet furur fuq. Let's go. Il-medja għall-Iberia kolla ħadu s-sajd li favor daw l-affarijiet. Mux Ejwa, ma Times kolla, l-lum kolla. Ma l-lum, essa n-nies id-dar, jena nintaqa ma n-nies bħal ma tintaqaw intom. Il-maġġoranza ta' n-nies, include gays serji, għax gay serji, għaw kem tritu kol. Jedu għan ma naqblux ma dal-affarijiet. Essa x'jagħmel imur il-vot dak,
biex jivvota u jivvota lek bil-kontra, mbagħad daw sorpriżi Alla jbierek għax tilfu. Mhux ovvja. Isma' ħanabel naqra x'ismu żgħira. X'ħad tagħmel? Jien nixtieq ngħid għadi. Naqtaw ngħidulhom gays. Daw omosessuali. Jiena onestament. Bil-Malti, le, mhux għalhekk. Tiddefja. Għax il-problema speċjali mill-woke. Le, jiena li tgħidulhom gay hija offiża. Għax gay. Gejja connotation pozittiv. Le, hija negattiva ħafna, għax il-gay huma sempliċement dik il-komunità li moħħa biss biex tikxef sorma u tilbeż il-ġwienaħ. Jien naf ħafna gay li mhumiex hekk. Dawk huma omosessuali, in-necessary, daw li għamlu they took over. This is one of those other things. Jekk titoffendihom l-omosessuali, għalija jien, u naħseb nispera xi wħud minnhom jaħsbu jgħidu li għandi raġun, hekk jieħdu għajdulhom gay. Għax gay ġifieri tfisser edonista, moħħok biex tiġri u biex. Mela ġejna morna għall-opening ceremony tal-Olimpjadi. Ma dari. Mhux hekk, le, ekku. Jien naħseb ħallim l-ura nitkellmu fuq is-Senat pereżempju. Nitkellmu fuq is-Senat. Mela s-Senat kellu maġġoranza ta' 51-49 favur id-Demokrat. Issa kellek stat bħal West Virginia u Montana dawk kienu ċerti Republican u kienu ċerti li ħejqelbuhom. Imma li huwa interessanti pereżempju li Pennsylvania ħadwulhom ukoll ħadwhom ir-Repubblikani. Ohio ħadu żgur, Pennsylvania 99.9% ma ħaduh, u f'stati l-oħrajn bħal Wisconsin u Michigan qegħdin jiġifieri letteralment ras imbras ftit quddiem id-demok jista' jinbidel ir-riżultat. U anki f'ta' Nevada u f'Arizona ġifieri fejn hemmhekk. Ġifieri hemmhekk rajna kien sorpriża din fis-Senat. Dik hija importanti. They didn't see the sign. Dik hija importanti, għax issa jekk Trump għandu maġġoranza daqshekk kbira fis-Senat. Ta' madwar 6 snin. Ta' madwar 6 siġijiet. ħafna ma nistax jopponu issa. Allora ejja l-ewwel l-bidu ħroġ għall-elezzjoni. L-ewwel alla volja kien hemm gap ġifieri. Le, darbtejn. Xorta tgħod bħala nej. Ġrat 120 sen ilu meta kien hemm Grover Cleveland. Grover Cleveland. Kien ħareġ darba u darbtejn. Però kif qed ngħidu. U wkoll kellu l-istess dax kien involut f'xi ċertu skandli. Allora isma' elezzjoni. Mbagħad ħareġ u għamel comeback. Ġifieri hemm parallel mal-istorja tiegħu interessanti. Din mhijiex inti qed mhijiex landslide. Din hija landslide. Kif mhijiex landslide? Kien esponent. Landslide, ħanejdlek x'inhi landslide. Pereżempju meta Reagan rebaħ il-Walter Mondale fl-1984. Rebaħ l-istati kollha barra wieħed. Dak huwa landslide. Ma kellu rebħa komda. Le, kellu rebħa komda. Rebħa kbira, Le, rebħa komda, Ma mhix landslide. U considering. Terbaħ dak il-maġġoranza. Considering li kellu l-mit. Għadda Joseph, dik. Le, kaxkar il-mejda. Kellu rebħala Joseph. Kaxkar il-mejda. Dik il-fereda. Kaxkar kollox da. Le, dik ta' Reagan qed ngħidu. Reagan, pereżempju, rebaħ l-istati kollha barra Minnesota li kien home state ta' Walter Mondale u District of Columbia dak dejjem Demokrat 13 electoral votes ġab, l-ħarġa 5-5. U Nixon għamel l-istess fis-72 ma' George McGovern. Però naħseb jiena wkoll. Ma jagħmel ta' jien ħafna milli jgħid. Però ma naqbilx l-iktar importanti naħseb huwa tax cuts. U l-gwerra. Jiena lejha intelligenti. U tal-immigrazzjoni. U l-gwerra li ħajsolvija fi żmien qasir. X'taħseb fuq di? Taħsbu li jsolvija. Ħanejlek tal-gwerra. Diġà l-bieraħ mela tkellmu il-Hamas qalu aħna ħanieqfu. L-Ukrajna, Russja wkoll qal Putin qal jaħna dialoga miegħu u naħdem u kien hemm x'imkien ieħor. L-Iran. U anke l-Iran. Qalu laħadik. L-Iran. Kif qal sarfu. Isma' li utija ketejulek. Imma xbir. Voldri, imma jekk ħadd għażiża. Bħala foreign policy d-Demokrat. Jien ħaneħu wkoll ħaneħu mbagħad over. Mhux qed tistaġbu għax ir-rebħa. Mhux hekk ara. Imma sentni ma ninsewx il-medja kienet qed tgħid Harris. Mela aħna qegħdin nitkellmu hawnhekk ħanejlek, Voldri, illum il-ġurnata li għaddet il-COVID. Li għaddet il-COVID. Fosthom inti ġifieri, permettili. Fosthom inti li Trump u dejjem u underestimated u ma mmentix jiena. Kelli mbagħad nammetti li kont żbaljat ġifieri.
li dejjem u underestimate. Inti dejjem. Għax kif għattajt il-segreti li ma jitkellmux fil-policy. Jien naraħ, ara qabel ġejt kont qed naraħ qed jitkellem, mhux meeting, studio ma' erba'. He's a completely different person. Għaddaħu, għanajlek il-verità, kont qed nagħmel kafe, u kif smajt għaddax impersonator tiegħu qed jagħmela tiegħu. Madonna ir-raġuna ta' tisimgħu jitkellem hekk marba minni. Kif taraħ fuq il-podju? Jaqleb għajnejha, u tadda għanna miġnu. Jina ma kelli grazzja miegħu xej, ta' xej. Amma. U jivvendom il-ftajjar. Tal-mikrofon ma rajtu, tal-mikrofon ġivid ftira. Għabati ma fxaħ. Sanajdu għastaħer, sabi li ġabba. Ma l-ħra għettam nektar. Enti, kellek li samma l-ewwel Mario, għandek il-Elon Musk, li da fl-axħar mill-axħar u l-ikdar bnidem senjur ta' dinja kapaċi. Anka dak Rogan. U Joe Rogan, Foldri għandek ċertu level ta' nis. L-oħrajn, x'jagħmlu? Min jikxef l-iktar il-wara? Mux diku, mux. Min l-iktar li jgħid ħmerijiet? Ġabu l-Beyoncé u l-oħra. Min fil-oħra. Kienet taf xeħtajteb, kella taqra. Taylor Swift. Daw, fl-axħar mill-axħar. Tibda titkellem, itfa l-istilla qoddim, itfa l-istilla qoddim. U diku. U battax wara jomej. Naħseb issa dik, għax id-dinja dejjem cycle. Foldri kellna numru ta' snin li minu ċuċ fil-verita kienet imexxi. U ndis issa tinduna riżultati, da fl-axħar mill-ħagħu għad jinduna. Naħseb they overdid it. They overdid it, dik il-kelma. Kollox jgħaddi. Mala. Għax għajmin, let's face it, anke dawk il-protesti. Daw daw kien imissom ikkontrollaw. Mhux qed ngħid ma tagħmilx protesti. U le mala. Imma kien missu some kind of. Imma kif qed ikkontroll protesta mhux jiena President tal-Amerika. Ma stanna imma ġifiex tippretendi protesta ma ssirx twaqqafha. Le mhux hekk qed ngħid. Isma' ħanej. Ma jiena ngħid tista' ġew ikkontrollaw. Trump. Imma meta Trump kif qed ikkontrollu? Ħanadlek sa tażar. Jekk toqgħod tajt l-Iżrael isma' tittara x'tagħmel ta' tinżomm lura ma tħolx Mux permess tal-medja se kontrollu. Le, jekk inti l-Izrael qed pinġieħ bħala l-aggressur, se jiżdiedu dawk. Imma jekk il-Amerika jgħidlhom le żomm daqs bil qed tajdu intom. Daw qed jagħmlu lehom bżonn Ma kif qed ikkontrolla l-protesti? Ma tħallex xi tagħmel għax tikkontrollhom. Permess tal-medja, permess permezz tal-azzjonijiet tiegħek favur jew kontra dik il-biċċa xogħol biex ngħidle joħorġu l-pulizija jsawtuhom. Għax tinstama. Le, ma ġewx ikkontrolla. Entret tara, u nis naħseb jiena anke ndunaw l-erba' snin li kien għamel Trump. Għadu over l-estremisti waqt il-protest. U mala, mhux hemmhekk jiġri. U Derek ċar, jiena flaqatni l-vot ta' żgħażagħ ftit ta' Trump. Mela allura dak kienu nofsu żgħana. Mela x'inhu mhux dejmek jiġri. Nofsu żgħana. Di ħanejlek di fl-erba' snin li għamel Trump qabel President tal-Amerika. Da, apart il-medja kella sem importanti biex ikissruh da ħin kollu. Għax da, nafu l-Amerika kemm isiru murders, ħin kollu. Ejwa, kull iswed li beda jinqatel, jeħelu. X'għamlu l-Black Lives Matter għamlu ġimgħat. Mela dik mhux kienet. Issa di qed tihom iktar irjieħ, dak li kienu qatlu nsejx jismu kien 4 pulizija. Rodney King, dak kien hemm każ. Imma li ieħor tal-Black Lives il-Black Lives Matter. George Floyd, hekk tara s-sifi tiegħu da Voldieri. Kellu s-sifi tiegħu da iktar minn kemm. Inti qed tgħid dak li qatlu l-aħħar Black Lives Matter. Lefsowlu u qatluh. Kidba kollha dik. Kollha mala x'inhu. Kidba kollha dak miskin. Il-pulizija spiċċa l-ħabs. Mala. Għandna patruħ. Let's go. Għal xejda. Għax da fl-axħar mill-axħar da kien kriminal kellu s-sifi ta' crimes li għamel. La, da għamlulu li għamlulu da għax kien attakka minna li għamara pregnant. L-axħar kas li għamel. Dak kellu kas ġimma qabel ta' frodi similari. Da li ġara li daħal bħanut u bada ħarġ bi plus follow. Da kif ħareġ dikinar li ġara l-kas. Da tal-ħanut ċempel pulsa għal-mejja, għax da għamlu l-pulsa għadmira, u talbu l-identification, da marriċ, un-bad l-ħarajt rajt filmat ta' ġimma qabel li għamel l-istess storja, u skala. Pero l-pulizija mxew skont il-regolamenti tal-pulizija, ġifiri da, jekk nizel fuq koptu fuq spaltu maċjoni, li għalu qatlu. Attualment hija edha fil-manual tal-pulizija, ħaġa li se jagħmilha. Imma inħbew il-dokumenti, inħbew il-videos. U mala, mux għalek, Foldri, għafimni. Għalix, għax il-wow culture kienet t-tuħu. Ma, kienet t-tuħu over. Umbaħt fi xen Trump kellu l-ekonomija dak iż-żmien kienet tista' tgħid mixja b'mod eċċellenti.
U anka l-Ewropa kien hawn il-ġid let's face it fid-dinja. Kien jisu miexi kollox, mhux ħaġi. X'għamlu? Alla jbirek ġiet il-COVID. Ftit xhur qabel l-elezzjoni. Kombinazzjoni. Issa jien fil-kombinazzjonijiet ma tantx nemmen. X'għamlu l-iktar ħaġa b'saħħitha li kellu l-ekonomija kisru ilu. Voldri t-tara fimni xikwalta jkun hemm affarijiet kbar aħna naraw tagħna Malta. Li Voldri dik imma fimni. Tant kemm ikun hemm currentsment taħt għaddejjin l-ispeċi ċertu da fimni. Bħal bniedem bħal Trump. ċertu nies l-imdorrin jagħmlu li jridu kollhom kien fid-dinja u dik da jibżaw minnu. Voldri Jena naħseb dar-raġel għandu ego kbir, kif jiġi. Dam ħafna I don't like the person, ma da tant għandu ego kbir. Da jestajiet joħra, ġajd la marattar kif ġu. Ġirt tismajt jitkellem, because aħna minna l-paċi, aħna minna aħna jina miltek, jina miltek. Ta' jrid, nasar boħraħed, jina l-putinat li jitlaq u tela, jina l-daka telaw semparrakom kissirtom. Basikament, his machine is his ego, dar-raġel, I think. Ejja, però. Ma sibx li ħobb l-Amerika, mux għatnajt li le. Però his main drive huwa l-ego. Ejwa, però. Tal-ego. Però t-tneħi. Sejt il-paċi d-dinja. Ejwa, għassak jena lejja, għat il-paċi d-dinja bizzejja, issa jkollu ego, ego għalija da. Ma ċupint, ma jridx juri li jħorġ ta' ma' Putin, jew, ma da. L-ego tijaw seħalli jgħataċux ma' Putin. Jħalli jgħataċux ma' Hamas, jew ma' mux jek. Jien naħseb l-dinja d-dijand bnida mekk għanda bżon at this moment in time. U najdlek oħra, najdlek hemm ħaġa li ma tantx issemmi l-Abraham Accords. Dajrit juri l-dinja li waqgħu il-presidenti l-oħrajn, għax dawk għas nisaw kollha, jiena raf ħarajn fej wasalt l-UA aw l-Arab. U għandu iko bħal dak issa. Dak li jrid. Jalla l-ġid, jalla jiġu mija bħalu. U d-dinja jispiċċa l-ġdid. U għanna bżon l-Ewropa fil-verità leaders għax kif għalġel, il-leadership tal-Ewropa hija tal-biża. Tal-biża. Voldri li kollox għaddej. Ismani. Issa inti. Malta hija riflessjoni tal-Ewropa, aħna mhux l-istess u għed ħalli l-ħor bla. Ent aħna tant kemm għandna fil-femati għaj politikanti bla cookies. Qabel l-elezzjoni tal-Amerika, intervistawhom il-5 MPs. Iwa Madonna kollha ma Harris daw. Kolla taf Voldri daw. Għax mhux dokumentati ju. Jena dik li qed bażani li qedtilkom l-ewwel illi qegħdin nimxu lejn il-woke biex aħna nġibuhom magħna. Inkubaturi. Għax jiena konvint 100% li minn dawk il-5 MPs. Hemm almenu tlieta minnhom daw żgur preferaw il-Trump. Ma ħadd ma jgħidha. U jien jinkwitani iktar il-Partit Nazzjonalista. Għax moda. Da suppost ikun mar-Repubblikani. U da għalla jibrak kollha jiftaħru. Inkubatur tal-woke u ma jafx. Il-Knisja hija inkubatur tal-woke u ma tafx. Mhux hekk. Peppi Azzoppardi u inkubatur tal-woke u ma jafx. Prendru Azzoppardi, jox jismu, inkubatur għaw hekk. Jiena wieħed minnhom. Għaxina blajta din l-istoria ħafna żmien ħobb il-prosmu u li kulħadd għandu jkun l-istess u l-ugwaljanza u l-inklużjoni. Jien emminta ħafna emminta di. Meta bdejtu mbagħad nagħmel il-plus minus noqgħod naqbik kwitu ta' xuni, qed imma daw tifottuni. Imbagħad meta għamilt il-1+1 di bdiet għax rajt jismu talk fuq postmodernism. Bek bdiet li skoprejt li għamilt il-link bejn komuniżmu u l-woke. Għax hija it's one whole chain. Postmodernism, allora għandek il-kultura, l-arti, kollox ikisser il-kultura ta' qabel. Mala, mhux jekk. Ewropea, biex nibdew mill-ġdid. Li dejjem hija l-ħolma marxista. X'tissuġġerixxu li jsir bil-woke? Il-woke tiġġielidlu. Kif niġġielidlu? Kif tiġġielidlu? Le, il-woke. Il-woke irdu nifhmuha li għalija li huwa virus insidious ħafna. Kif diġat, għaw ħafna li huma inkubaturi tiegħu qasbis jafu, għaliex? Għax dajtik l-impressjoni li qed jagħmellek il-ġid, jagħti l-imħabba ta' bejnietna u li kulħadd ugwal, li kulħadd l-istess, imma mhijiex hekk. Għad il-komunisti dejjem ippritkaw dawn l-affarijiet il-ħadd ieħor. Imma huma qatt m'għamluhom. Ma jagħmluhom u kollha senjuri jiena llum kollha miljonari. Dokumentarju llum fuq it-Tadam, fuq il-pejs tat-Tadam. Sawa, mela l-pejs tat-Tadam kien isir l-Italja. L-Italja għaddit illum taf għaliex għandna ħafna migrati illum mill-Afrika taf għaliex. Għax iċ-Ċina bdiet tagħmel il-pejs ti.
U ħafna x'isimhom bdiewa Afrikani spiċċaw bla ġob. Għaliex? Għax iċ-Ċina komunista taħdem bis-slave labor, di fabrika tal-militar bis-slave u cheap labor, da semma reġun kien kollu Musulman. Daw keċċewhom kollha. Il-Musulmani Ċiniżi ta' ġifieri. Lugur settajt inti. Għandu kun dak li ġabu oħra minn xi ieħor faqar qed taħallsuhom xi 39 cents a day, ma nafx, għax ġara, da spiċċaw, l-Afrikani, la xogħol. Ġifieri min qed joħloq il-kriżi fid-dinja l-kbira? Il-komunisti. Id-darba Ċiniżi l li baqa'. U fuqhom ma japplikawx. Malcolm, kif ħanamlu biex daw il-wok jitraznu ħanajtek. X'inhi? Bil-edukazzjoni, bil-tikxifon, billi tibbenjom. Le tibbenja. Le biex. Anzi, jena nemmen bil-kontra, li daw t-tikxfilhom il-warrani x'inhuma. Għax ma l-nies mbagħad jibdew jirrealizzaw daw x'inhuma, jgħidu isma' bħalma kien salfu illum qed jgħid x'il-listja. Vodi dak qabli naf 5 snin ilu kien jisma' forsi jgħid ngħid xi ħaġa jiena jgħidha x'il-Madonnet jgħidha bħal Hitler u hekk kellhom il-ġurnata. Studja jew fittex, in-nies iridu jfittxu. Toqgħodux teġgħu tgergru, jien dejjem hekk ngħidilhom in-nies, ngħidlu jien toqgħodx teġgħu tgerger. Għax it-tifel tiegħi tagħmel il-masters. U ħadlu l-ġob wieħed blow level għax jaf il-Ministru. Jien illum ngħidilhom aħjar għalikom kollu t-tortakom. Toqgħodux teġgħu tibku għax dik jekk inti m'intix ħadd iġġieled għal dak li hu tiegħek. Tiġġieled mhux neċessarjament mur tiġġieled kisser. L-edukazzjoni Imma titkellem inti ma jistax ikun ġenitur. Sewwa, għandek ġol iskola tiegħek qed isiru ħnisrijiet. Ma titkellimx imma xobli jagħmluli xi ħaġa lit-tifel ta'. Mela oqgħod li t-tifel tiegħek xorta ħajamlulu. U ħajamlu l-kulħadd. U ħanibqgħu ħajamlulu la jikber. Ġara, taħseb fuq dibiċa xogħol għax jisu kollox indika ħnejtu hekk li l-vowk mhux vowk it-telefon elezzjoni. Issa x'taħseb dal-monstru kif ħanikkontrollaw? Ma ġejt biex nitkellem fuq. Le, naf, imma hemm tlelqet l-diskussjoni. Imma tidher li imma l-Amerika naħseb parti mit-telfa kienet. Il-gvernijiet għandhom jagħtu każ x'qed jaħsbu n-nies u jimmoderaw ftit forsi daw il-ħafna libertajiet ċivili, eċċessi li qed isiru jikkontrollaw minn nies ma jriduhom xhur ġifieri. Ma kif ħajkontrollaw? Ma nafx, minix qiegħed Perikolużi. Ma ħanażaw issa. Leġislazzjoni tista' tikkontrollhom leġislazzjoni. Jiena qed immur issa. Il-problema lill-leġislazzjoni pereżempju ma isir bil-maqlub. Żgur. Jekk kien ngħid xi ħaġa, jien għandi ċans niġi arrestat pereżempju. Żgur mala, mhux għalhekk kien sidjuża. Għalhekk anke fuq is-social media. Għalhekk qed insaqsu d-domanda. U dak huwa l-faxxiżmu u n-naziżmu ġdejn għax xi ħadd jitkellem tarresta. Però anke daw li huma li qed jippropagaw dit-tip ta' ideoloġija se qed jelizzaw li hemm backlash kbira kontrihom. Allura se jqogħdu attenti x'qed jagħmlu. Għax hekk dak xi ħadd fuq hate speech, se jispiċċaw huma issa. Eżatt. Jispiċċaw mill-inti sara xedna. Ġifieri issa anki huma jqogħdu attenti qed jirrealizzaw. Issa naħseb qed ikun hemm retreat. Ġifieri u rajni anki f'elezzjonijiet, ġifieri anki issa gvernijiet mhux se jibqgħu jagħmlu datti. Għax qed jindunaw li daw l-affarijiet mhux popolari. Ġifieri qed niftehmu sew, ġifieri dak li rajna isir ħanajtek fuq il-far-right jew dak maħsubin li kienu far-right li niċċensurawhom, nibbenjawhom. Issa tista' tmullek in-naħa l-oħra qed insaqsi d-domanda. Allura issa min-naħa l-oħra qegħdin jindunaw. Xi żball għamlu? Issa li issa qed tmur id-dinja kontra tagħhom ħanajtek jew kellha maġġoranza tal-poplu ma li kien għall-biża' jiena l-periklu nara. Ma dik tiġi mill-minoritajiet għax inti meta tkun minorità tkun dejjem oppressed għax kien oppressed. Mhux hekk. Imbagħad isek tkun trid mhux tieħu li għandek imma Koppri minn naħa l-oħra. Payback. Allura il-revenge, allura dawn isiru iktar fimta. U issa di ovvjament issa. U li qed jgħid ġara u għamennu da bħal ikollok jien naf tibqa' liġi tal-kannab li għamilna huma. Ġifier minn naħa l-oħra noqgħdu attenti issa li ma mhux.